Hawnhekk niftakar waqa fi 2011, issa waqa aktar u l-bajja qasada miftuħa, ġifieri waqa blat ġdid hemm ġew. Dawn huma memorji ta' Allapsi irrakkontati minn James Baldacchino. Il-maltempata Harry il-ġimgħa l-oħra serqitilna parti sew mill-bajja ta' Allapsi. Post li nafu sew jien trabbejt hemmhekk tallimt għal-muni nom naqbes rasi kollox fil-fatt dak il-filmat li nġibet fil-bidu tas-sebgħinijiet me kollezzjoni ta' Filip Pisani, kumulazzjoni jiġi il-tsiju Tommi. F'dak il-filmat hemm ġifieri in-nannu missi Rommi fuq daru iwaddab lill-ommi lura fil-baħar. Jekk dan il-filmat anqal il-memorji ta' bosta nies, xejn inqas ritratti oħra ta' maltempati li jagħmlu parti mill-proġett Memorja fl-Arkivji Nazzjonali. Fit-23 ta' Jannar 1957 Malta ntlaqtet minn maltempata kbira. Dakinhar fil-Port tal-Imġar il-vapur Banċinu inkallja mal-lejl. L-assis Giuseppe Xwiereb ta' 63 sena miet fl-inċident. Ritratti oħra juru l-illa tal-maltempata tas-16 ta' Jannar 1978. Rekords tal-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta juru li dakinhar ir-riħ laħħaq qawwa ta' Rifnu u kkawża ħsara lil bini, siġar, liċ-ċimiterju tal-Addolorata u xi soqfa ta' appartamenti fil-Furjana. L-Uffiċċju Meteoroloġiku spjega ma' TVM News li bir-riħ ajruplan ta' Singapore Airlines iċċaqlaq lejn ġenb u nfaqgħulu żewġ tajers. Fis-16 ta' Jannar ukoll imma tal-1985 ir-riħ kien laħħaq il-50 knot forsa 10, b'xita li kultant kienet akkumpanjata mis-sajjetti. Il-maltempata tal-25 ta' Ottubru 1979 tinsab iddokumentata wkoll f'din il-kollezzjoni ta' ritratti. Dakinhar fil-wirt ta' Ħal-Qormi Edni Galja kien tilef ħajtu meta tkaxkar bil-van. Ritratti ieħor juri nies li batlu l-ilma minn dar fil-wirt tal-Imsida u dar oħra f'Ħattad kellha ħsarat kbar. Ieħor juri s-sitwazzjoni ta' Birkirkara batta karozzi u trakkijiet fl-ilma. Fis-Salini kien mit-turist wara li tkaxkar mal-wied. Ir-rekords tal-Arkivji Nazzjonali juru ħsara li ħallit il-maltempata f'dar f'Birkirkara nhar il-11 ta' Ottubru 1982. Dakinhar ukoll kienu tilfu ħajjithom xi nies u żewġ karozzi tfarku fil-Ħamrun meta waqgħet promorta ta' dar fi Stradaljali. Il-maltempata Harry tista' tibqa' mfakra mal-ġenerazzjonijiet li ġejjin billi wieħed jibgħat ritratti u filmati lill-Arkivji Nazzjonali. Permezz dal-proġett Memorja u permezz Arkivji Nazzjonali aħna mhux tal qegħdin niġbru dawn il-memorji u nagħmlu aċċessibbli lin-nies imma qed inħeġġu lin-nies jitkellmu, javviċinawna u jaqsmu memorji tagħhom magħna.